Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono waslet l-ewwel messaġġ tagħha għal żmien il-festi, hekk kif minn din is-sena daħlef dan l-irwol tant importanti, messaġġ li kien iffukat fuq il-ħtieġa tat-tama u l-kuraġġ. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed ta' tama u kuraġġ. Ix-xewqa sbieħ, l-altruiżmu u s-solidarjetà huma marbuta ma' dawn iż-żminijiet festivi. Inħeġġeġ li jiġu estiżi għal tul is-snin kollha. Fil-messaġġ tagħha Spiteri de Bono ħeġġiet lil poplu Malti sabiex jirrifletti u jħares lejn dak li għaddejna minnu bħala stat, filwaqt li fakret l-anniversarji tant importanti li pajjiżna għadda minnhom fl-2024, 60 sena indipendenza, 50 sena Repubblika u 20 sena mis-sebħ ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Ġrajiet li sawruna u li kienu passi importanti li jagħmluna il-poplu li aħna llum il-ġurnata. Il-President kelmet ukoll dwar l-irwol ta' pajjiżna bħala stat li qiegħed fuq l-ħadba ta' żewġ gwerer, dik tal-Ukranja u tal-Lvant Nofsani. Ifakret kif pajjiżna huwa mibni fuq il-pilastri tal-paċi, is-sigurtà u l-prosperità u li bħala nazzjon għandna nippromovu l-paċi. In-notar Spiteri de Bono qalet illi qed ħares il-qudiem biex matul il-Presidenza tagħha għall-ewwel darba fiktar minn 10 snin pajjiżna se jospita il-konferenza ministerjali għaż-żgħażagħ. Miriam Spiteri de Bono ma naqsitx milli titkellem fuq l-ambjent ta' madwarna hekk kif huwa id-dover tagħna li nagħmlu l-ewwel passi sabiex nagħtu semna. Hi insistiet li s-sostenibilità hija importanti f'demokrazija u bekk għandna nsawru proġetti ħalli ta' warajna igawdu il-frott ta' dak li nagħmlu. Il-ħarsien tal-ambjent naturali u urban tagħna, l-ispazji miftuħa, il-kampanja Maltija, is-sostenibilità ta' tkabbir ekonomiku u infrastrutturali u l-ħarsien ta' drittijiet fundamentali f'demokrazija huma elementi importanti. U rridu nkunu aħna ċittadini minn tal-ewwel biex dawn niddefenduhom. Iż-żgħażagħ, il-ġenerazzjoni ta' warajna ser ikollhom l-irwol li joħolqu mekkaniżmi biex Malta u l-kumplament tad-dinja ikunu dejjem aktar sostenibbli. Il-progress hemm bżonn li naraw li ma jkunx konvertit f'rigress. Issa l-impenn ewlieni li jmiss għal President Spiteri de Bono huwa fis-26 ta' Diċembru, il-ġurnata tal-Istrina, jum tal-solidarjetà li fih il-pajjiż kollu jingħaqad għal skop nobli.